Il-Kummissjoni Ewropea qasmet 14 biljun euro lil 9 stati membri bħala parti minn fond temporanju ta' għajnuna fi żmien il-pandemija magħruf bħala xhur. B'dan il-finanzjament Malta rċiviet 120 miljun euro. Dan il-finanzjament forma ta' self brati favorevoli qed jingħata u mistennija jgawdu minnu bosta ħaddiema fosthom dawk li jaħdmu għal rashom. B'dan l-aħħar finanzjament it-tieni wieħed għal Malta b'kollox pajjiżna se jkun irċieva 244 miljun euro. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen spjegat kif dan il-fond qed jgħin biex il-kumpaniji jkomplu jsostnu l-pagi tal-ħaddiema. Fost l-oħrajn Malta se tuża dawn il-fondi biex il-Gvern ikompli jsostni l-COVID Wage Supplement. Intant l-Ungerija u l-Polonja mblokkaw il-pakkett ta' fondi ta' rkupru għaliex mhux jaqblu li l-fondi jitqasmu brabta maż-żamma tas-salta ta' dritt fil-pajjiż. Malta permezz tal-Prim Ministru Roberta Bela kienet saħqet li m'għandix problema li l-fondi jingħataw bil-kundizzjonijiet marbuta mas-saltna ta' dritt, iżda l-Polonja u l-Ungerija mmexxija minn gvernijiet ta' partit imsieħba fil-Partit Popolari Ewropew ma jridux jafu. Dawn il-pajjiżi fosthom l-Ungerija kienu wħud li l-Ewro parlamentari Roberta Metsola qabżet għalihom. Il-pakkett ta' fondi Ewropej ammontaw għal 1.8 triljun euro u kull pajjiż jeħtieġ jaqbel biex il-Kummissjoni Ewropea tkun tista' toħroġ il-finanzjament.